Qed jiġu konklużi x-xogħlijiet li qed isiru fuq triq id-difiża ċivili fil-Mosta. Dan ix-xogħol sar b'investiment totali ta' €1,700,000. Għal-ewwel darba din it-triq li taqgħet il-Mosta man-Naxxar saret mill-ġdid b'infrastruttura li tinċentiva l-użu ta' mezzi alternattivi ta' trasport par-rota u l-mixi. Dan il-proġett l-Aġenzija Infrastructure Malta ħolqot passaġġ pedonali kontinwu sigur tul it-triq kollha. Ġiet introdotta wkoll korsija segregata għar-roti biex tinkoraġġixxi l-użu tagħhom. Il-proġett jibni fuq il-viżjoni li l-Aġenzija ħabbret aktar kmieni dan ix-xahar meta ppreżentat il-pjan tagħha għal mobilità attiva b'investiment ta' €35 miljun. F'dan il-proġett ġew inkorporati wkoll numru ta' pedestrian crossings u waqfiet għal tal-linja f'postijiet strateġiċi fit-triq li joffru aktar sikurezza għal min jagħmel użu minnhom. Il-perit Albert Spiteri spjega li saret ukoll sistema ġdida ta' dwal tat-toroq filwaqt li ngħaddew tul ta' kilometru ta' servizzi ġodda li jinkludu cables tal-Animalta u tat-telefonija flimkien ma' 300 metru ta' xogħlijiet f'infrastruttura għall-ilma. Rajna li l-wisa f'ċertu partijiet ta' triq tippermetti li nintroduċu cycle lane segregata biex bekk kun min juża triq permezz tar-rota jkun jista' jkun qiegħed f'żona għalih il-bogħod mill-vetturi. Rajna li kien hemm possibiltajiet ukoll li nintroduċu numru ta' crossings biex min jimxi jew min jgħaddi bir-rota minn din it-triq ikun jista' jaqsam anka kull min juża t-trasport pubbliku u jieqaf f'ċertu stops partikolari jkun jista' juża dawn il-crossings biex jasal fuq in-naħa l-oħra ta' triq. Il-Ministru Aron Farrugia afferma l-importanza ta' proġetti li jpoġġu fiċ-ċentru tagħhom lin-nies u li joffru infrastruttura sigura għal kull min jagħmel użu minnhom, irrispettivament mill-mezz li bih ikunu qed jivvjaġġaw. Il-Ministru Farrugia fisser kif tul l-aħħar xhur Infrastructure Malta kienet qed tara li l-proġetti li tiddisinja ikunu proġetti li jħeġġu lin-nies jagħmlu użu minn mezzi alternattivi ta' trasport. Investimenti li sar f'din it-triq difiża ċivili ġewwa l-Mosta kellna xogħol li pratikament it-triq saret mill-ġdid. Saru wkoll is-servizzi kollha li wieħed jista' jaħseb dwarhom imma wkoll bankini għall-ewwel darba. Hawnhekk kellek triq illi kienet ferm perikoluża għaliex hawnhekk għandek ukoll skola b'ħafna studenti illi ma kellhomx minn fejn jgħaddu u issa għandna bankini fuq iż-żewġ naħat. Għal din iż-żjara kien hemm preżenti wkoll membri mill-Kunsill Lokali tal-Mosta.